Il-Knisja ta' Ħaltarxin dedikata lil Marija Annunzjata ingħatat it-titlu ta' Knisja Arċipretali. Bekk il-parruċani tarxiniżi ċelebraw festa doppja fid-29 ta' Ġunju, il-festa titolari tal-parroċċa u digret tal-Arċisqof Charles J. Scicluna li ddikjara l-parroċċa Arċipretali. Iżda mhux biss, din is-sena l-parroċċa għalqet 425 sena. Net News tkellem mal-Arċiprit tal-parroċċa Dun Michael Bellizzi li spjega kif waslu biex il-parroċċa ngħatat dan it-titlu li qiegħed tant għall-qalb it-Tarxiniżi. Konna għadna kemm batna ir-rikors ġifieri talba uffiċjali lill-Arċisqof biex jeleva l-parroċċa tagħna u jagħmilha parroċċa arċipretali. Waħda mill-ewwel affarijiet li jgħidulek in-nies hawnhekk meta tiġi kappellan ġdid kemm ilna nistennew li din il-ħaġa sseħħ. Bejnietna fil-bidu kont ngħidilhom din mhijiex ħaġa daqshekk importanti mhux l-ewwel aħna parroċċa ħajja, però matul din is-sena ċċelebrajna l-425 sena bħala parroċċa u din it-talba l-insistenza żdiedet. U għalhekk flimkien mal-tim li jgħinuni mexxi il-parroċċa il-Kunsill Pastorali Parrokjali għedna wajno tal-fejn ma nippruvawx naraw x'jiġri. U għamilna din it-talba uffiċjali batniha fis-7 ta' Marzu ta' din is-sena u Monsinjur Arċisqof oġbu jilqa' din it-talba. Propjament kellna qudiesa hawnhekk iktar kmieni għax bħalma tafu hawnhekk id-data tal-festa kellna nresquha u fit-28 ta' Mejju l-Arċisqof ġie fostna biex jiċċelebra qudiesa u aħna stennejna li ħajħabbara dakinhar għax il-festa propjament kellha tkun l-għada, però l-Arċisqof ma qal xejn. Mbagħad ċempilli biex inħabbara propjament fihom il-festa. L-Arċiprit spjega wkoll is-sinifikat ta' Knisja Arċipretali. Il-titlu ta' Arċipretali huwa rikonoxximent min-naħa tal-Arċisqof għandhom id-djoċesi li hija parroċċa antika u fil-fatt hawnhekk nafu li hija komunità antika ħafna, biss tiftakar li hawn it-tempji neolitiċi u ġveru kien hawn nies li minn żmien bikri kienu jgħixu hawnhekk, jgħixu l-fidi, hija parroċċa antika bħalma qed ngħidu 425 sena. Hemm minn 70 parroċċa li hawn f'Malta, 20 minnhom issa huma Arċipretali. Ġifieri dawn huma qishom min-nukleju tal-parroċċi li għandna din ir-responsabbiltà issa li nkomplu birku għal-fidi u ġveru. Issa s-sena 1592 Ħaltarxin kien jagħmel parti mill-parroċċa ta' Bir Miftuħ illum il-Gudja. Kien fid-29 ta' Mejju ta' dik is-sena li l-Isqof Tommaso Gargallo firet lil Ħaltarxin mill-Martriċi ta' Bir Miftuħ bil-Knisja dedikata lill-Annunzjata bħala l-ewwel Knisja parrokjali. Bejn l-1610 u l-1615 bdiet tinbena knisja akbar li ħadet post il-Knisja l-qadima u dan biex taqdi l-ħtiġijiet pastorali. Ma' żmien għaddiet minn diversi tibdiliet strutturali u arkitettoniċi u taw għaddera l-Knisja għandha llum.